Wara l-attak fuq l-ex spjun Sergej Skripal u bintu Julia f'Salisbury, Malta kienet iddeċidiet li żomm il-missjoni diplomatika fil-kapitali Mosca. Fil-fatt daġġin konfermat mill-kap tal-komunikazzjoni f'Kastilja Kert Farrugia f'kummenti lil Sky News. Iżda l-ħabta tas-satejn tal-4 wara nofsinhar il-gvern għażel li jbiddel il-pożizzjoni tiegħu. Nhar kif f'istqarrija fil-fatt tħabbar li l-ambaxxatur f'Mosca, Karmel Brinkat, se jinġib lura Malta għal konsultazzjoni politika. Fl-artiklu fuq il-website ta' Sky kmien l-4 filgħodu, ġurnalisti Ingliżi jiddeskrivu r-rabtiet li hemm bejn il-Gvern Malti u r-Russja. Malta hija magħrufa għal mod li biħtejn sinjuruni Russi jieħdu passaport Ewropew permezz ta' skema ta' beħ tal-passaporti li hija kontroversjali u dubjuża. Il-ġimgħa li għaddiet waqt summit tal-Unjoni Ewropea, il-mexxejja tal-Unjoni Ewropea qablu li kollox kien qed jindika li r-Russja kienet wara l-avvelenament ta' Sergej Skripal f'Salisbury u kienu qed jittieħdu l-passi. Ir-Russja min-naħa tagħha qed tibqa' tiġħad bil-qawwa illi kellha x'taqsam f'dan il-każ. Fl-attakk intużat tip ta' kimika velenuża li hija manifatturata fil-laboratorji militari Russi u maħluqa propju mir-Russja biex tintuża fl-armi kimiċi. Sa fejn hu magħruf m'hemm l-ebda pajjiż li ħoloq din il-kimika.